Ix-xewqa kbira illi jirċievi t-titlu elevat ta' Kavallier tal-Grazzja swietu 5 snin xogħol mas-saqaf tal-Konkatedral. Dan u aktar dwar il-Kavaliere Calabrese tal-waqt. Ninsabu f'nofs is-seklu 17, il-Belt Valletta hija ċentru kummerċjali b'saħħtu fit-toroq taħlita ta' nies minn lingwi u klassijiet soċjali differenti. Kull berġa fil-belt kellha l-knisja tagħha u kien hemm knejjes oħra ta' diversi ordnijiet reliġjużi filwaqt li l-konfraternitajiet bdew jibnu l-oratorji. Dan kollu kien ifisser varjetà ta' opportunitajiet ta' xogħol għal Mattia Preti li ra l-possibilità li jwaqqaf Malta il-bottega tiegħu. U hekk jibdew 40 sena ta' ħidma f'Malta li l-qofol tagħhom jintlaħaq hawnhekk propju fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Bla dubju ta' xejn, Mattia Preti protagonist ġewwa San Ġwan, ġifieri dak li huwa l-kultura viżiva, dak li huwa l-immaġni ta' San Ġwan ma tistax taħarbu lil Mattia Preti. Mhux biss dak li huwa l-pittura, imma wkoll l-ispirtu tiegħu, dik li hija the total work of art. Dak l-influenza tiegħu fit-trasformazzjoni barokka ta' San Ġwan hija enormi. Għalfejn qed ngħidlek għax il-Knisja inbniet minn Ġerolomo Cassar fl-aħħar tas-seklu 16 fil-1570s u inbniet bħala knisja ostira ħafna, kważi kien jisu maħżen kbir u ma kienx żgur li ma kienx din il-festa ta' dawl, festa ta' kuluri, festa ta' deb, festa ta' rħam, festa ta' skultura, festa ta' pittura li jinsibu illum. Iżda grazzi għal viżjoni li kellu Mattia Preti, il-Konkatedral ġie trasformat b'mod totali, inkluż bil-pittura, l-arkitettura u d-dekorazzjoni. Fil-61, Mattia Preti issottometta hawnhekk proġett għal ridekorazzjoni kollha tal-Knisja biex ipitter is-saqaf. Mhux biss biex ipitter is-saqaf, għax il-Knisja kien ra li hija mudlama, da xtaq jiftaħ it-twieqi. Xtaq neħki dan il-ħitan, xtaq ikabbar it-tieqa ta' qudiem, xtaq idaħħal id-dawl. Kienet teżisti tieqa, però kienet tieqa dik li ngħidula gwelfa, tieqa żgħira, stil gwelf li għandha salib tal-ġebel fin-nofs li kienet maqsuma f'erba', din ovvjament kabbara ħafna u għamel anki arzella fuqha. Però sfida kbira kienet il-ftuħ tat-twieqi ovali fit-troll stess. U dan sar bejn id-dniefel. Insista li jkun hemm iktar dawl mingħajr dawn it-twieqi fil-fatt l-unika dawl huwa dak minn fuq l-artali tal-kappelli laterali tal-kappelli tal-lingwa u allura bla dubju nistgħu nimmaġinaw li l-Knisja kienet ferm iktar mudlama. U ovvjament Mattia Preti ma xtaqx illi ipinġi it-troll tal-Knisja bix-xeni ta' San Ġwan il-Battista u dawn ma jidrux minħabba li ma kien bl-ebda dawl.
jew kien hemm ftit dawl ħafna. U allura insista ħafna li nfetħu dawn it-twieqi ovali li insibu fuq kull kampata, fuq kull arkata kbira mat-tul il-navata prinċipali tal-Knisja, kursija, biex jagħtu iżjed dawl. Kemm kien instrumentali, kemm kien għalkemm jiena nemmen li insista ma kien l-ebda inġinier u hawnhekk rid inġinier. U hawnhekk fl-opinjoni tiegħi jidħol Médéric Blondel li kien l-inġinier tal-ordni dak iż-żmien kien diġà hawn Malta mill-1658 u allura jiena nista' ngħid b'ċertu ċertezza li Blondel fil-fatt kien assista lil Mattia Preti biex jinfetħu dawn it-twieqi u jara li l-Knisja ma ssirla l-ebda ħsara. L-iktar importanti ovvjament dat troll kif diġà semmejt importanti kbir ħafna għal dak iż-żmien bla dubju kienu kavallieri afjankaw inġinier ma' Mattia Preti biex ikunu ċerti li ma ssir l-ebda ħsara. Dan il-mudell insibuh iktar tard fil-fatt fil-Knisja ta' Sarrija ġewwa l-Furjana fejn Mattia Preti ikun dak li ddidinja l-Knisja kompletament. Il-konsept tal-proġett kien fidej Mattia Preti u ħareġ b'dil-idea tal-Knisja kompletament tonda. Però nafu fiċ-ċert hemmhekk fil-fatt iddokumentat li flimkien ma' Lorenzo Gafà li kien il-kapomastro biex tinbena din il-Knisja nsibu wkoll il-Médéric Blondel li kien l-inġinier tal-ordni u allura l-inġinier tal-ordni kellu ir-responsabbiltà illi il-kostruzzjoni jew l-emendi il-tibdiliet li saru fil-Knisja ta' San Ġwan kellhom ikunu mingħajr inkwiet. Ma kellux ikun hemm riperkussjonijiet ngħidu hekk joħsarat strutturali. Allura u x'għamel? Bil-pittura stess fetaħ is-saqaf u pitter is-sema li flok fetaħ it-tieqa, pittira it-tieqa, pitter dekorazzjoni li bit-Taljan jgħidula kwadratura. Ġifieri inti tħossok li waqt li għad ġol Knisja u qed ħares il-fuq daw il-figuri kollha qegħdin itiru fl-ispazju li huwa pjuttost reali. Mattia Preti kien diġà artist matur meta wasal hawn Malta u kellu diġà diversi suċċessi f'Ruma u f'Napli. Imma allura x'inhi r-raġuni eżatt li għaliha ġie Malta? Ġie Malta xtieq isir kavallier. Sempliċi. U kien diġà kavallier ta' obbedjenza, low-lying, imma rrid isir dak jgħidulu Kavaliere di Grazia. U għal dak Kavaliera di Grazia u wet lill-ordni li jtihom rigal. U dan rigal kien is-saqaf kollu ta' San Ġwan. Fil-verità għamel 5 snin jaħdem fuqu di sua propja mano, pittru kważi kollu ma jfissirx li ma kellux assistenti għax da bil-fors li tkollok assistent min jipprepara lek iż-żeba, min iġiblek il-ħobs, jew iġiblek l-ilma, min jgħinek iżomm id-disin, il-kartone, però il-kwalità li għandu is-saqaf kollu jurina li il-pinsellati primarji huma tiegħu. Meta ngħid Mattia Preti taħ bħala rigal m'iniex qed inkun korrett sal-aħħar għax huma għamluh kavallier meta Preti issottometta il-proġett u aċċettaw il-proġett fl-istess laqa tal-Kunsill f'Settembru tal-1661 il-Gran Mastru u l-Kunsill tiegħu iddeċidew li jelevaw il-Mattia Preti bħala kavallier tal-Grazzja u tawh ukoll xi donazzjonijiet. Però hu stenna pagament, diversi pagamenti kif nafu għandna ittri fejn qed jibgħat għandu kellu ħabib patron tiegħu Messina u minnhom jibatlu u jgħidlu isma' konti għad
fuq l-scaffolding u ġi l-Gran Mastru u għajjatli u nżilt jiena u libbisni ġiżirana tad-deb u kulħadd beda jċabċab u jgħidu kemm jien kuntent, kemm jien kuntent. Jgħaddu xi sentejn u għandna jitra oħra. U da qed jgħidlu isma' infaqt kollox, m'għandix flus, dawn ma jridux iħallsuni, ma nafx se nagħmel. Tgħidli qalbi naqbad u naħrab. Hemm oħra fejn jgħidlu trionfa la tiranija, da Gran Mastru tiranna. Jien m'għandix biex niekol. Fil-verità x'kienet jiġri, il-Gran Mastru kienet jagħmel minn kollox, kienet jitlob lill-Papa biex jibda jtieħ ċertu pensjonijiet. Fil-fatt dal-pensjonijiet waslu fl-1666 u mbagħad biex nuża bl-Ingliż l-espressjoni bl-Ingliż they lived happily ever after, ġew Mattia Preti xtara dar hawnhekk il-belt u baqa jaħdem Malta, mela San Ġwan, mela l-belt, mela Malta kollha bi kwadri importanti ħafna. Waħda mill-akbar kollezzjonijiet ta' pitturi ta' Mattia Preti tinsab fil-Muża, f'sala dedikata apposta għax-xogħlijiet ta' dan l-artist. Meta wieħed iżur il-Muża għandu l-opportunità illi jara firxa ta' pitturi li għamel Mattia Preti matul l-40 sena tiegħu għaw Malta. U dawn il-pitturi oriġinarjament kienu parti minn binjiet, jew palazzi, jew knejjes illi kienu taħt il-ġurisdizzjoni tal-Ordni ta' San Ġwan. F'dan il-kwadru ta' San Ġwan il-Battista Żagħżugħ naraw is-simboli tradizzjonalment marbuta mal-qaddis patrun tal-Ordni ta' San Ġwan, fosthom il-ħaruf, il-ġilda tal-ġemel u l-kitba Ecce Agnus Dei. Ir-rabta mal-Ordni ta' San Ġwan hija mhux biss mill-preżenza ta' dan il-qaddis partikolari, imma kif ukoll minn ilbies partikolari. San Ġwan Battista imlibbes b'dil-uniformi li nsejħula it-tabarda. L-ewwel nett għandna il-kuluri tal-ordni, jiġifieri għandna l-isfond aħmar u fuqu għandna is-salib l-abjad. Però din hija tabarda militari, dan huwa kostum militari, mhuwiex kostum monastiku, dak kien ikun iswed bis-salib abjad, is-salib ta' 8 ponot sewwa. Mela hawnhekk mhuwiex San Ġwan il-Battista biss, imma huwa San Ġwan il-Battista bħala il-patrun qaddis tal-Ordni ta' San Ġwan. Wara l-ħarsa penetranti u l-fattizzi ta' wiċċ Ġwan il-Battista, hemm mistura x-xewqat u s-subkonxju tal-artist li pittirhom. Forsi ma norbtuħx mal-ewwel mal-wiċċ ta' San Ġwan, illi forsi tipikament aħna iżjed imdorrijin. Fil-fatt tantu hekk għal żmien twil kien hemm teorija li dan huwa ritratt ta' xi kavallier li kien membru tal-ordni u għal xi raġuni li ma nafux Mattia Preti ġie ikkummissjonat biex ipitter dan ir-ritratt ta' dan il-kavallier. Però ifhem ir-riċerka u l-istudju tal-arti ma jaqaf qatt. Xi 10 snin ilu meta konna qegħdin niċċelebraw l-400 sena mit-twelid ta' Mattia Preti. Kienet saret wirja minn dak iż-żmien il-Mużew Nazzjonali tal-Arti taħt Heritage Malta flimkien ma' istituzzjonijiet barranin u dak iż-żmien Dr. Sandro De Bono kien għamel studju partikolari fuq din il-pittura u wasal għal konklużjoni plawsibbli ħafna fejn qal illi wis probabbli dan huwa auto-ritratt, jiġifieri ritratt ta' Mattia Preti innifsu.
daġi imqabbel mal-awtoritratt li jidher fil-pittura li tinsab fil-Knisja ta' San Dominku ġewwa Taverna. Hemmhekk għandna figura sħiħa ta' San Ġwan Battista qiegħed jippredika u n-naħa t'isfel għandna lil Mattia Preti jerġa' jħares lejna u hemmhekk narawh feta iżjed avvanzat. U permezz ta' dan l-awtoritratt seta' kien hemm dan il-tqabbil bejn pereżempju l-forma tal-għajnejn, anka il-mod il-forma tal-geddum, ix-xar it-twil, anka il-wiċċ li huwa pjuttost qisu twil. Wis probabbli Preti konxjament bitter lilu nnifsu, issa dan ix-xogħol sar lejn l-aħħar tal-1660. Dan ġifieri huwa perjodu importanti ħafna fil-ħajja u fil-karriera ta' Mattia Preti. Għalfejn? Mela, dan iż-żmien kien kważi lest mill-proġett il-kbir il-Magnus Opus tiegħu, ġifieri qed nirreferi għas-saqaf għall-volta tal-Katedral ta' San Ġwan. U fl-1660 jew 61 Preti kien ingħata grat iżjed għoli milli kien fl-Ordni ta' San Ġwan. U di kienet tfisser ħafna għalih. Għax il-familja tiegħu fil-bidu tas-seklu 17 għal xi raġunijiet illi maħniex ċerti fuqhom kienet soffrit isa ħanejdu hekk demozzjoni fil-status nobiljari tagħha u probabbli ħallit impatt negattiv kbir fuqu u forsi għalhekk mill-bidunet fil-karriera tiegħu bħala artist għamel minn kollox biex jissieħeb fl-Ordni ta' San Ġwan, għax biex tkun fl-Ordni ta' San Ġwan inti trid turi provi li inti nobbli. Meta ingħata il-Kummissjoni l-Kbira tal-Katedral ta' San Ġwan, allura wis iżjed dak kien mument ta' tista' tgħid kulminazzjoni fil-ħajja artistika tiegħu u anka fuq livell personali, jiġifieri meta nerġgħu inħarsu lejn din il-pittura, hawnhekk napprezzaw li għandna saff ieħor, għandna messaġġ qawwi fejn Preti qed jiddikjara jiena artist kavallier, Miles Pictor, jiena artist kavallier tal-Ordni Prestiġjuża ta' San Ġwan u jiena qed insostni jiena qed niġġustifika l-istatus ta' nobiltà tiegħi. Fil-verità, f'din l-operazzjoni kollha li semmejna, kien hemm xi ħaġa importanti dik li hija teknika li iffaċilitatu ħafna. Malta kienu jpittru biż-żejt direttament fuq il-ġebla. Induna li l-globiġerina, il-ġebla Maltija, jekk wieħed jipprepara sewwa u jekk ma jkollux umdità tila jew ma tixxarabx, di tixrob biżżejjed li torbot iż-żeba magħha. Differenti mill-proċedura li kienet issir Ruma fejn Mattia Preti jew Napli kien ipitter bla fresk. L-affresk x'inhu? L-affresk huwa iktar metikolus, huwa iktar laburjuż milli metikolus fejn inti trid tipprepara l-ħajt, trid tiksi l-ħajt darbtejn bil-ġesow. Ix differenza milli taqbad il-pinsel u tpitter mal-ewwel fuq il-ħajt. U allura induna li di seta' jagħmilha, it-Taljani jgħidula fa presto. Seta' jagħmilha iktar malajr. 5 snin, ġifieri mhux qed ngħidu 5 ġimgħat, 5 snin għax monumentali.
l-artist l-iktar ħaġa faċli li figura tpenġiha flet ċatta qudiemek. Iktar diffiċli meta inti ħatpenġi dak li huwa il-foreshortening, meta id-dejn ħerġin għalik jew saqajn ħerġin għalik jew inti figura qed tara minn taħt jew qed tara minn fuq jew qed ttir minn fuqek. U da ipenġuha artisti li huma kapaċi. U hawnhekk Preti mhux biss ipenġi waħda jew tnejn, però jitkessaħ għandu il-parti ċentrali kollha tan-navata mimlija b'dawn il-figuri enormi u għax qed taħdem fuq scaffolding li huwa diffiċli għax inti qed taħdem sotto insu. Mod qed taħdem u mod qed tpitter dejjem tħares il-fuq u di torina il-virtuosità. Mattia Preti pitter il-Mamudija ta' Ġesu minn Giovanni l-Battista. Xena li jpittira wkoll fi kwadru li llum jinsab il-Muża. Biex nifhmu aħjar x'kien jinvolvi l-istil tal-Barokk u kif Mattia Preti kien kapaċi jilgħab dawn l-elementi biex joħloq xeni tant qawwija, il-kuratur prinċipali tal-Muża, Bernardin Scicluna, tanalizza dan il-kwadru b'mod partikolari l-effett li jinħoloq bid-dawl u dlam. U l-barokk tipikament huwa wieħed emozjonali ħafna li ma jonqos hawnhekk, għandek effett teatrali wkoll u għandek atmosfera dinamika ħafna. Alla volja hemm ċertu kwiet, imma l-element dinamiku joħroġ permezz tal-diagonal. Il-figuri huma kollha diagonali kontra xulxin. Ġifieri l-emozzjonijiet huma mqanqlin imma b'mod qisu kwiet ħafna fl-istessin, għax dan huwa mument partikolari. L-influenzi ta' Preti narawhom permezz tal-kuluri, il-kuluri huma vibranti u huma xhieda tal-influenza neo-venezzjana. Però fl-istess ħin naraw illi hemm l-influenza ta' Caravaggio. Dan fejn narawh? Narawh permezz tal-lob tad-dawl u tad-dlam u tad-dellijiet. Dan il-chiaroscuro li huwa sottili ħafna wkoll, waqt li huwa teatrali ħafna għax isna id-dawl qiegħed jintefa' fuq elementi importanti tal-kompożizzjoni, però għandu rwol qisu divin ukoll. Imma wiċċ Kristu qiegħed fid-dell. U mbagħad il-bqija tal-figura tiegħu tat-torso qiegħed fid-dawl. Dak huwa simboliku ħafna. Mela hawnhekk qed naraw l-att tal-Mamudija. Ġifieri għandna ritwal fejn hemm il-passaġġ mill-dnub oriġinali sewwa għad-dawl, għall-purità. Ġifieri hawnhekk permezz tal-wiċċ ta' Kristu, il-fatt li qiegħed fid-dell mela qed naraw bajnejna it-tranzizzjoni mid-dlam għad-dawl. U din hija l-iktar parti ċentrali, l-iktar parti importanti ta' din il-pittura. Tant din il-parti hija prattikament sakra li anke l-anġlu qiegħed imwarrab, qiegħed fil-ġenb, qiegħed hemm xhieda ta' dan l-avveniment. Interessanti kif il-kompożizzjoni alla volja hija waħda dinamika, hija bilanċjata ħafna u din narawha mill-simetrija tal-figuri u fl-istess ħin hawn ċertu peace aw il-kompożizzjoni hija imwaqfa. Il-kwalità tal-pennellati ta' Preti huma għoljin ħafna. Preti użajda fil-bidu del-kelma kien artist li jgħidulu fa' presto. Jiġifieri il-pennellati tiegħu kienu ħfief ħafna u jaġlu ħafna, vigorużi ħafna. U d-disin tiegħu kienu wkoll disin b'saħħtu ħafna u hemmhekk wieħed imbagħad jista' b'sens ta' conoscership jidentifika li mhux xogħol ta' Preti u li mhux xogħol jew ta' kopista tiegħu jew ta' artist
bil-workshop tiegħu. Aħna ħarsu lej il-modellatura tal-figura kif tellaw il-kwadru biex wieħed identifika li mu il-maestro u li mu huwa l-assistent. Per eżempju, għandek il-Kappella d'Italja bil-żwieġ mistiku ta' Santa Caterina, kwadru ngħidulu alla Venezjana, kwadru li għandu tactile quality sbieħ ħafna, għandu luminozità b'saħħitha ħafna. Għandek il-konverżjoni ta' Sawlu jew ta' San Pawl fil-Kappella ta' Franza, għandek il-Kappella ta' Aragon, Katalunja u Navar bil-San George fuq iż-żiemel li huwa l-iktar wieħed trionfanti minnhom kollha. Għandek il-kwadru ta' warajna fil-Kappella ta' Kastilja, Leon u l-Portugal, San Ġagbu u l-lunetti tiegħu. Fil-verità dan l-artist kien il-ħin kollu qed ipinġi. Jekk naqbdu in-numru ta' kwadri li Preti Pitter Malta nidħlu fil-mijiet u qegħdin neskludu is-saqaf kollu. Jekk nidħlu allura noddu l-figuri li hu Pitter qed ngħidu eluf ta' figuri u dik turik il-faċilità assoluta li Mattia Preti kellu. Waħda mill-elementi barokki ta' Preti, apparti da' sens ta' trionf, da' sens ta' kulur, da' sens ta' dawl, da' sens ta' moviment illi għandu, da' sens ta' monumentalità, i wkoll li iħares li spettatur u jindirizza l-spettatur. U naraw f'din dekorazzjoni li f'ħafna okkażjonijiet għaw daw il-figuri li huma l-eroj tal-ordni u l-grammastri tal-ordni li jtaħarsu lejn l-spettatur, jindirizzaw l-spettatur għalfejn għandu jħares. Daw l-eroj u dawn il-figuri huma parti mill-ikonografija tal-ordni, mhux tal-istorja ta' San Ġwan il-Battista li huma x'għamlu, huma kellhom l-istoriku tagħhom, għażlu numru ta' figuri li kienu importanti ħafna għal dik li hija l-istorja tal-kafallieri u Mattia Preti penġihom fuq is-saqaf. Element ieħor dal-kwadru ta' Preti huwa element ta' trickery. Trickery ġifieri li jipprova jitħaq mhix jitħaq bik, imma ċertu virtuosismu. Allura ipinġi figuri tiegħu qegħdin kważi fuq il-gwarniċċun u mbagħad ipinter del fals li inti meta tħares lih taħsbu del ta' vera. Allura jagħti iktar plastiċità, jagħti iktar dinamiżmu, jagħti iktar monumentalità lil din id-dekorazzjoni illi għandu anġli jisom qegħdin jaqgħu fl-ispazju, għandu figuri li għandhom saqajhom ħerġin iktar il-barra mill-gwarniċċun. U dis-sens ta' bravura jew trickery turi wkoll il-virtuosità kemm Preti kien kapaċi għal dawn l-affarijiet. Preti jinkludi dawn l-eroj u qaddisin tal-ordni biex iservu bħala rabta bejn dak li hu tal-art u dak li hu tas-sema. Però imbagħad fil-lunetta li tinsab fuq il-bib prinċipali naraw pittura trionfanti, intenzjonata li tiglorifika lill-ordni b'kull mod. Hija waħda mill-isbaħ xeni li hemm fis-saqaf, hija l-allegorija tal-ordni li hija immudellata fuq Minerva li hija l-alla tal-gwerra, imma għall-gwerra ġusta, mhux kwalunkwe gwerra, għax il-gwerra tal-ordni kontra l-Ottomani kienet ikkonsidrata bħala gwerra ġusta. She stands on the three personifications of what was then the enemy, the followers of Muhammad, the Turk or the Ottoman, the Janitsaris and the Moors. These were three groups of people who came to Malta to do terrible things to the Maltese population. The Maltese population has been the object of enslavement for hundreds of years in the Mediterranean.
Il-bandiera wkoll għandha sinifikat sabiħ għax l-aħmar huwa d-demm li kellu jinxteret biex tirrenja l-Kristjanità għax is-salib abjad ta' Kristu. Naraw ukoll il-żewġ Grammastri Kottoner, Raphael u Nicholas, Raffael u Nikola, li kienu il-Grammastri li fih sar dan ix-xogħol ta' Mattia Preti. Then, of course, we see the two mottos of the order, the obsequum pauperum. So we see a Grand Master, Nicolas Cottoner, without a hat. He serves very humbly the sick. The idea is, and that also comes around in the pilgrimage, is that any person who asks your help could be Christ in disguise. So you have to give the person who is in need, you have to give them. Now, to do this, you need to be healthy and wealthy. So on the other hand, on the right-hand side of the painting, we see his older brother with the head of the Grand Masters, who makes sure that the order stays healthy and wealthy and safe by building galleys and fortifications. Now, where does the money come from? A hint is given. There are two mythological figures painted in white around the windows, and these are cornucopia, the horn of plenty. Where that money came from, much more came from. And then, of course, the Great Siege is depicted as well. On the left-hand side, we have the fortifications of Malta with smoking cannons and Knights of St. John on a heap, all died in battle, so they become martyrs of the religion. And then there is a circular movement to another building on the right-hand side. To my opinion, that will be the heavenly city of Jerusalem, according to St. Augustine. That is where the souls of the deceased knights go to. So they go straight into heaven because they're martyrs of the religion. Naraw ħafna anġli niżlin mis-sema, jew għandhom il-pjanta tal-qoton f'idejhom li huwa simbolu tal-Grammastri, l-arma tal-familja tagħhom, u ħafna minnhom ukoll għandhom palma x'huwa s-simbolu tal-martirju. That is a self-image, and of course there are libraries written full of criticism on this self-image, but hey, it was their church, so you could have something which enhanced their self-image. And of course, historically, it's also defensible. These things happened. It's a part of what the knights were. And of course, we cannot suffer from presentism, that we judge the present or the past through the ideological lens of today. That we cannot do this. We need to see what it is and what it is worth in the stretch of history. So we cannot judge them because today we think differently. We need to keep that in mind. Lura taħdin in-nava spettakolari, pittura monumentali ta' Mattia Preti li ta' bħala rigal lill-ordni biex jagħtuh it-titlu ta' Kavallier tal-Grazzja. Imma rigal ukoll lil Malta, rigal li aħna flimkien ma' tant turisti għadna nistgħu ngawduh sal-lum. Suġġett huwa il-ħajja ta' San Juan Battista, il-patrum tal-ordni, tibda min-naħa tal-bib il-kbir fej id-dera ta' Zakaraja meta l-anġlu qallu li ħajkollu tarbija, u mbagħad hemm l-istorja isa film strip li tispiċċa bil-qtuħ ir-ras ta' San Juan, hemm il-festa ta' Irodi, il-qtuħ ta' San Juan, u mbagħad hemm San Juan Battista qed jiġi irċevut fil-ġenna mill-sirna. Il-stil huwa stil Venezjan, juża ħafna kuluri, però kuluri ċari, pastelli u anka ħafna sfumatura illi narawhom fil-artisti Venezjani.
Mattia Preti juri kemm kien estis fil-pittura u fil-perspettiva għax hu ħa into consideration li inti qed tara mid-distanza u kif ukoll qiegħda tara xi ħaġa ġo arkata. Jiġifieri t-tip ta' teknika li juża jieħu dawn l-affarijiet into consideration is-sottonsu. Meta jkollok pittura bħal din impitra dirett fuq il-ġebel bil-fors illi ikun hemm il-biża' ta' xi ħsara jekk jidħol l-ilma. Għalhekk minn dejjem inħass il-bżonn li jkun hemm tinda minn barra li tipproteġġi lis-saqaf. Anka fil-seklu 17 kienu ġa konxi ta' dawn l-affarijiet għax kien hemm fil-minuti tal-Kunsill hemm ordni ta' Ciombo di Flandra. Jiġifieri kienu qegħdin jixtru sheets tal-metall biex jagħtu s-saqaf bih. Jiġifieri probabbli dik waħda mir-raġunijiet illi żamm fi stat preservat tajjeb ħafna. Matul iż-żminijiet min jaf ġara, ġifieri dawn ix-sheets tal-pjombo spiċċaw jew neħħawhom. U sfortunatament bil-modija ta' żmien jekk inti ma toqgħodx il-ħin kollu tieħu ssieb tirrepara d-defunt, tista' immaġin mbagħad ġiet il-gwerra, ġifieri l-prijoritajiet jinbidlu wieħed jista' jifhem. Fil-1954 ġi Cesare Brandi li kien għadu l-bidu tax-xjenza tar-restawr, infatti huma isu l-missier tax-xjenza tar-restawr, u kienu li ġie ingaġġat mill-gvern biex jirrestawra il-saqaf. Jiġifieri il-saqaf huwa preservat fi stat tajjeb ħafna bil-xogħlijiet ta' restawr u anke bis-saqaf ġdid. Is-saqaf il-ġdid fi-2009 bid-dinnih għax kien tal-ħadid u neħejnieh u għamilnieh tal-aluminium u koll għamilna tiswijiet fej il-metall jaqbad ma' saqaf. Dawna ngħidulhom aħna shoes għax il-struttura peress li hija tal-metall tespandi u anka it contracts jiġifieri fix-xitwa, jiġifieri jekk inti ma żommx dak il-spazju biex jiċedi u jerġa' jidħol f'postu ħadd tagħmel ħsara fl-istruttura. Ġifieri dawn huma affarijiet li ma jidhrux imma affarijiet li għandhom bżonn il-manteniment il-ħin kollu u importanti li nżommuhom f'kundizzjonijiet tajba daqs il-pittura. Fl-episodju li jmiss avveniment importanti jerġgħu jiddendlu wara ħafna snin l-arazzi ta' Pirejos, l-akbar set kompluta arazzi fid-dinja.